Il-kontingent Malti tal-Olimpjadi Speċjali wasal lura pajjiżna wara ġimagħtejn intensivi ta' kompetizzjonijiet fil-kapitali Ġermaniża ta' Berlin. Bid-dedikazzjoni tal-atleti pajjiżna kiseb kollox 32 medalja, 16 tad-deheb, 11 tal-fidda u 5 tal-bronz. Il-President tal-Olimpjadi Speċjali ta' Malta Dr. Lidia Abela flimkien mal-qraba tal-atleti laqat lill-atleti fis-sala tal-waslit fl-ajruport f'atmosfera mimlija emozzjonijiet u ċelebrazzjoni. Dr. Abela saħqet fuq kemm hija gburija u sodisfatta bir-riżultati li l-atleti Maltin kisbu f'Berlin u rimarkat li l-atleti kollha taw sem tajjeb ħafna. Dan nixtieq nirringrazzja lill-delegazzjoni kollha Maltija b'mod partikolari lil Anna Kalleja u lil Christabel D'Amato tal-xogħol li jwettqu fih dan Special Olympics u b'mod partikolari lill-atleti kollha li pparteċipaw u taw prestazzjoni mill-isbaħ. Minnaħa tagħha l-kap tad-delegazzjoni Maltija l-Olimpjadi Speċjali Anna Kalleja qalet li taħriġ kontinwu determinazzjoni waslu biex l-atleti ħarġu l-kapaċitajiet tagħhom. Kienu preparati, kellhom taħriġ intensiv, inna nippreparaw b'saħħitna għal dawn l-aħħar sentej. Konna nafu fejn qegħdin u ridna ntuhom iktar. Ġifieri għamilna minn kollox. Rachel Kirkop kisbet żewġ medalji tal-fidda u Luke Berker nexxielu jikseb 3 medalji tad-deheb u ma qasmu magħna l-esperjenzi tagħhom waqt li kienu f'Berlin u l-emozzjonijiet li ħassew hekk kif waslu lura pajjiżna bit-tbissima fuq fomhom. Kienet esperjenza vera sabiħa u vera proud ħafna li rnexxieli nirbaħ medalja għal Malta. Nisab kontent ħafna li ġibt 3 medalji tad-deheb għal pajjiżi, jiena li ringrazzja l-Special Olympics Malta l-Anna Kalleja, l-Sports Director Christabel. Jiena ringrazzja tal-familja u sħabi tal-support li tawni